I had a dream the other night about how Nixtieq insellem it-telespettaturi kollha ta' Net Television, Net Live. Bħalma taraw warajja illum hija ġurnata sabiħa u għalhekk qed nagħmel dan l-appell il-klipp bħalma għamlu ħafna mill-kollegi tiegħi fuq is-social media sabiex nappellaw il kulħadd jobdu l-awtoritajiet tas-saħħa u kemm jista' jkun nibqgħu ġewwa. Dan il-virus li wieħed irid joqgħod attent ħafna minnu mhux xejn ma jista' jiswa ħafna. U allura nappellaw il daw kollha illi kemm jista' jkun joqogħdu ġewwa d-dar. Bħalma tafu qed jaffettwa ħafna affarijiet, speċjalment ix-xogħol, jiena li naħdem fil-industrija tal-entertainment, ovvjament spiċċajt bla xogħol ukoll, u allura kemm jista' jkun nappella biex kemm jista' jkun nerġgħu lura normal malajr billi nobdu. Minn hawnhekk ukoll nixtieq nieħu l-ispunt ta' dan il-klipp ukoll u nagħti s-support kollu daw kollha li sfortunatament bħalissa laqtithom anke il-virus, il-COVID-19, u nixtieq ukoll nappella biex ma jkunx hemm stigma wara li dawn ibatu minn dan il-virus. Hemm ħafna ġenituri li anke tkellmu rigward anke tfal tagħhom, il-biża' tagħhom li meta jirritornaw fuq il-bank tal-iskola tagħhom għaf ikunu jew ibatu minn xi forma ta' stigma jew inkella bullying. U jiena sa nkun minn ta' quddiem biex ovvjament dan ħan nippromovih anke fuq il-paġni tiegħi ta' social media. Minn hawnhekk nixtieq insellem lilek Robert il-kumplament tal-serata tajba. I wanna live with